Matul il-jum tas-sibt il-Kunsill Lokali tal-Florjana organizza raba klina bl-isem ta' Żomm l-Indafa fil-Florjana flimkien ma' bosta negozji, ambaxxati u organizzazzjonijiet ewlenin. Din l-inizjattiva ta' tirwol importanti fiż-żamma ta' dan il-lokal. Dan huwa kruċjali meta jitqies il-fatt li dan il-lokal esperjenza żieda fir-residenzi u n-negozji. Is-sindku tal-lokal Davina Sammut-Ħili sostniet l-Florjana qed tkun ta' xpruna l-lokalitajiet oħra fiż-żamma tal-Indafa. Raba sena konsekuttiva l-Kunsill Lokali Florjana ħaseb sabiex jorganizza din il-campaign awareness sabiex kulħadd iżomm il-lokalità tiegħu nadifa, speċjalment ovvjament il-Florjana. Nemnu li l-Kunsilli Lokali anki dak tal-Florjana jagħmel dak kollu possibbli sabiex iżomm il-lokalità nadifa u għalhekk inħossu li aħna bħala hands-on inkunu wkoll parti mill-komunità sabiex inżommu l-lokalitajiet tagħna nadifa. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari Deo De Battista spjega li d-dixxiplina fejn jidħol l-iskart pubbliku jista' jiġi indirizzat biss permezz ta' nfurzar effettiv u għalhekk id-diviżjoni mhux se iżżomm lura milli timmulta lil kull min jinqabad iħammeġ. De Battista qal li b'xorti tajba diversi membri tal-pubbliku jieħdu inizjattivi pożittivi u jagħmlu l-parti żgħira tagħhom biex iżommu il-lokal tagħhom nadif. Il-viżjoni tal-Gvern huwa li nippruvaw nkunu l-ewwel f'kollox u bħalma nkunu fuq smoħra fl-ekonomija, turiżmu, blockchain, jiġifieri kollhom kien anki l-aspett viżiv f'Malta, l-aspett viżiv jiġifieri l-estetika trid titjieb għax naħseb jien għadna ftit il-bot. Imma b'daw b'inizjattivi bħal daw qed inrawmu iktar awareness u jgħin id-dipartiment tagħna biex aħna naslu għal gowl aħħari tagħna li jkollna Malta iktar nadifa, iktar tidher sabiħa. Il-waqt li ringrazzja l-Kunsill Lokali tal-Florjana u l-istint kol l-inizjattiva u wostiden il-pubbliku ġenerali u l-Kunsilli Lokali biex jagħmlu l-parti tagħhom sabiex iżommu l-Malta nadifa kemm jista' jkun.